Missier ta' 3 tfal baqa' jinżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat li fost l-oħrajn dejjaq lill-eks sieħba tiegħu permezz ta' telefonati anonimi. Fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Claire Staffraġ Żammit, ir-raġel li jismu ma jistax jixxandar b'ordni mill-qorti ġie mixli wkoll li kiser ordni ta' protezzjoni kif ukoll li kiser il-kundizzjonijiet ta' libertà proviżorja imposti fuqu minn qrati oħra. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Eman Heyman spjegat kif ir-raġel li m'għandux aċċess għat-tfal kellu ordni biex ma jkellimx lill-eks sieħba tiegħu iżda dan baqa' jdejjaqa permezz ta' telefonati u messaġġi għax rid jara l-itfal. Saħansitra ntqal kif darba minnhom ċemplilha l-ħabta tal-5 ta' filgħodu. L-imputat wieġeb ħatti tal-akkużi iżda l-avukat difensur talbet sabiex qabel tinqata' sentenza ikun hemm pre-sentencing report. Hija talbet ukoll għal ħelsien mill-arrest talba li sabet l-oġġezzjoni tal-prosekuzzjoni dan kif ġie sostnut li r-raġel huwa riċediv. Il-Maġistrat ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest hekk kif spjegat li m'għandix serħan tal-moħħ li l-imputat se jżomm mal-kundizzjonijiet li jiġu imposti fuqu. Bulgaru ta' 50 sena u li kien se jaqbad titjira Len Sofija tressa il-qorti wara li nqabad fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta b'aktar minn 14,000 euro fi flus kontanti u li ma kinux iddikjarati. Fil-qorti l-prosekuzzjoni spjegat li din ma kienx l-ewwel darba li l-Bulgaru nqabad b'ammonti akbar ta' flus kontanti milli tippermetti l-liġi, jiġifieri dak ta' 10,000 euro. Il-Bulgaru wieġeb ħadd tal-akkużi miġjuba kontrih u ġie multat 2,300 euro. Dan fil-waqt li l-Maġistrat talbet sabiex jiġu konfiskati 4,000 euro mill-flus kontanti li nqabad bihom fl-ajruport.